Il-kundizzjonijiet bażiċi għal pipeline tal-gas bejn Malta u l-Italja qegħdin hemm. Iddikjara dan l-Ambaxxatur għall-Italja f'Malta Giovanni Umberto De Vito meta kien intervistat mis-sit maltaprofile.info. Iddikjara li t-tlestija ta' pipeline tal-gas bejn Malta u l-Italja se tiddependi fuq diversi fatturi u li dan huwa proġett fit-tul filwaqt li konferma li hemm bosta studji li diġà huma lesti. Qal li Eni diġà lestew studju wieħed filwaqt li sussidjarja ta' kumpanija Belġjana bbażata f'Milan għaddejja bieħor. Qal li s'issa se jkunu kruċjali l-fondi Ewropej u tenna li żewġ pajjiżi jridu jfittxu dan l-appoġġ flimkien. Qal ukoll li l-pipeline qed ikun infassal skont ir-regoli Ewropej u fi stadju iktar il qudiem se jkun qed iwassal biex Malta tkun tista' tieħu sehem f'ħabb tal-enerġija fil-Mediterran. L-Ambaxxatur ikkonferma kif il-gvernijiet taż-żewġ pajjiżi qed jaħdmu flimkien fuq dan il-proġett b'laqgħat politiċi u tekniċi jsiru kemm fl-Italja u kemm f'Malta. Qal li wieħed irid iżomm f'moħħu swieq Ewropej u tal-Afrika ta' fuq u nota kif il-Gvern Taljan japprezza l-appoġġ li tal-Gvern Malti għal konnessjoni elettrika bejn Sqallija u t-Tunezija. Għal-Gvern li f'pajjiżna jrid li ma jibqax jiddependi fuq iż-żejt, il-proġett tal-pipeline huwa priorità u minn barra taħdidiet li għaddejjin fl-aħħar ġimgħat bdew ukoll testijiet fuq l-art. Malta u l-Italja flimkien huma kapaċi jibdlu l-Mediterran f'ħabb ta' enerġija bejn l-Ewropa u l-Afrika, temm jiddikjara l-Ambaxxatur Umberto De Vito.